Fis-sena 2016 Malta tagħti ċittadinanza Ewropea lil 1495 persuna, bil-maġġoranza kbira huma persuni ġejjin mir-Russja. Skont din l-istatistika maħruġa mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika Eurostat, sar magħruf li bejn is-sena 2015 u s-sena 2016 kien hemm żieda ta' aktar mid-doppju ta' għoti ta' ċittadinanza Maltija lil persuni ġejjin minn barra mill-Unjoni Ewropea. Din iż-żieda fl-2016 kienet ta' 131% fuq is-sena ta' qabel, it-tielet l-ogħla żieda mill-Unjoni Ewropea kollha, fejn minn 646 persuna fl-2015 fl-2016 iċ-ċittadinanza Maltija ingħatat lil 1495 persuna. Fil-fatt terz tal-persuni li ngħataw iċ-ċittadinanza Maltija ġejjin mir-Russja, 8.4% ġejjin mir-Renju Unit, fil-waqt li 5.2% ġejjin mill-Arabja Sawdija. Dan jikkuntrasta mal-bqija tal-Unjoni Ewropea hekk kif l-ogħla tliet pajjiżi li minnhom ġejjin persuni li ħadu ċ-ċittadinanza Ewropea huma Marokkini, Albaniżi u Indjani rispettivament. B'kollox, fis-sena 2016 ftit inqas minn miljun persuna kisbu iċ-ċittadinanza Ewropea. Interessanti wkoll il-fatt li l-pajjiż ieħor li wkoll għandu skema ta' beħ ta' passaporti Ewropew u Ċipru u dan ukoll irreġistra żieda bil-maġġoranza wkoll ikunu persuni ġejjin mir-Russja. Intant, brabta maloti ta' ċittadinanza Maltija, il-beħ tal-passaporti qed ikun ta' tħassib enormi għas-sigurtà madwar l-Ewropa kollha. Hekk ikkonkludit l-investigazzjoni li saret mill-ġurnal Corriere della Sera fejn ġie analizzat kif diversi pajjiżi qed ibjaw il-passaporti tagħhom. Il-ġurnal jagħmel referenza speċifika għal Malta u kif l-iskema tal-Gvern ta' Muscat qed toħloq ħofra sewda fl-Ewropa. Ir-rapport jispjega li effettivament kull min jixtri passaport Malti ikollu l-libertà jdur kif irid f'kull pajjiż Ewropew. Ħafna minn dawn il-passaporti ta' Ċipru u Malta qed jinxtraw minn sinjuruni Ċiniżi, biljunarji Russi u nies li għandhom rabtiet mat traffikar ta' droga.